Filwaqt li fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, f'Malta hawn l-inqas tħassib fuq il-kontijiet tad-dawl, is-sitwazzjoni fil-kontinent hija differenti ferm. Fil-fatt ġiet irreġistrata żieda ta' 8% fil-familji Ewropej li qed iħossu l-afsa fuqhom, partikolarment kaġun tal-kontijiet tal-enerġija. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li mill-5 ħarġa fis-sensiela ta' stħarriġiet imexxija mill-Eurofound joħroġ li fir-rebbija li għaddiet kien hemm 53% tal-familji Ewropej li ddikjaraw diffikultajiet finanzjarji biex ilaħqu mal-kontijiet. Dan meta fl-istess perjodu tas-sena l-oħra dawn kienu 45%. B'kuntrast, f'pajjiżna dawk li qalu li qed jesperjenzaw l-istess problema kienu 12%, persentaġġ inqassew mill-medja Ewropea. Din hija wkoll qabża ta' 51% bejn Malta u l-pajjiż Ewropew bl-akbar persentaġġ li huwa l-Greċja, fejn 63% taċ-ċittadini ddikjaraw li għandhom problemi simili. L-istudju jikkonkludi li l-għoli tal-ħajja fl-Unjoni Ewropea qed jiżdied b'livelli mingħajr preċedent, b'rata ta' inflazzjoni medja ta' 8% fost il-pajjiżi, li primarjament ġejja minn prezzijiet ogħla tal-enerġija. Il-Gazzetta Kulħadd rimarkat li waqt li fl-aħħar ġimgħat il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech iddeskriva dawn il-problemi fl-Ewropa bħala skużi biex il-Prim Ministru Malti ma jsostnix lill-poplu, fil-verità jirriżulta minn statistika uffiċjali Ewropea li pajjiżna għandu l-inqas inkwiet f'dan ir-rigward, grazzi għal miżuri f'waqthom li ttieħdu fuq bażi nazzjonali.